Alex, l-air condition huwa wieħed mill-iktar modi kif il-Maltin iħobbu jisaħnu jkesħu darhom. Inti ikollok x'taqsam mal AC's u dawn l-affarijiet kuljum. Kif jaħdem AC's? L-air condition li jagħmel jirċurkola l-arja. U jikkondizzjonat kol ma tikkmanda int. Jiġifieri dan ovvjament għandek ir-remote taħ tiġi ssaħħan, tkessaħ jew anki saħan sieħ tiddaħħu humidifier. Hemm ukoll fattur li jista' jintuża bħala fan imma mhux il-main scope tiegħu, però l-importanti fuq air conditioner hija li bħal ħwejjeġ jinxtara skont is-size. Jiġifieri jekk tilbes size 46 mhux għal 44, l-air conditioner l-istess. Skont il-qis tal-kamra jaħdem ilek ma jkun qiegħed ibiħlek l-air conditioner normalment u jtik il-qis adattat għall-kamra tiegħek. Jagħmilek l-arja pjaċevoli, ejja ngħidu għamel inti tkun taħdem f'offiċċju. Mela ġurnata kollha fl-offiċċju inti għand l-intrapriża fejn taħdem tmur id-dar issib il-foga tasħana tad-dar. Tispiċċa tlaq il-barra. Oppure wieħed miskin jaħdem fit-toroq, ġardinar, xi ħaġa, dik qiegħed jippretendi meta jmur id-dar mhux jerġa' jsib il-foga. Ġi air conditioner sar essenzjal ngħidlek daqs kemm mo toilet jew naf xi prodotti ħor fikċina. Ġieri air conditioner adapitada irid bil-forsi jidħol ġod-dar. Qed nħogos kultant ħafna drabi meta jiġu għandna ħafna appartamenti li jiġu mixtrija jkunu ġa attrezzati priġi kollhom minn fejn jgħaddu l-pajpiet u ġa lesti qed jaħsbu għalihom. L-air conditioner ifimni barra minn hekk ejn ngħidu fix-xitwa kellna xitwa naqra qalila drabi minnhom u bissa s-saħħan jew bil-gass jew bl-elettriku. Mela bl-elettriku ħafna drabi se xi heater naqra żgħira tittamilha ma' ġembek biċ-ċans anke li jkollok xi ħruq. Aw daw il-heaters iżda. Jekk tixi tal-gas titħalli mbexxa għax tagħmilek l-irwejja u kellna każi anke fejn nies baqgħu sejran tilmulej jew lieħor. Ġieli jkollhom ġifieri jew jax jalqu kompletament u dalaffej. B'air conditioner m'għandax minn dar problemi. Għax air conditioner xej silenzjużi ħafna llum xuma llum inverter, punti oħor tajjeb ħafna llum ħafna minnhom huma attrezzati bil-Wi-Fi, tistgħu qed tara film live to cinemas u taf li sejjer nofsi oħra d-dar tabad tikkmandah biex meta tidħol id-dar issibu frisk bħalma kontent fil-ħol tas-sinema. Jiġifieri air conditioner illum sar essenzjali. U imma meta tħares lih, ġo fih x'għandu biex jagħmel għal il-biċċa xogħol? U għandu kondenser u jaħdem isu fuq prinċipju ta' friġġ as such, friġġi air conditioner żgħira. U l-air conditioner huwa l-istess ħaġa ħadha bħal friġġ issa. Ħid pa meta qed tuża hemm mbagħad is-sistema ta' sħana. U tajjeb jgħid ukoll li air conditioner ħafna drabi speċjalment fix-xitwa ekonomiku ħafna milli tħaddem l-oġġetti l-oħra ġej kemm gass jew elettriku. Jikkons ma fehm inqas, ftit jafu għadi, ħafna drabi air conditioner u Malta speċjalment naf għax iġa luk twerza fawwissu kulħadd birkju biex jordna. U però huwa bħal malja ġifieri meta taħseb fil-maljien. Immaġinaj ma tmurx tkun f'xi waħda minn daw shopping malls li għandna u tara l-malji f'Diċembru. Jaħorġuhom fissa. Però hekk jagħmlu l-air conditioners ħafna drabi wkoll jixtruhom meta jidħol u meta jibdew iħossu sħana. Taqbżilhom ma jagħmlux ilej jduru kollar anxraba u jiġu jixtru. L-air conditioner anki għax-xitwa tajjeb, is-sħana tiegħu iktar pjaċevoli, ma ddejqekx mingħajr imwejja kif għattien. U m'għandekx periklu lanqas. Air conditioner illum jien naħseb essenzjali sam li kollok it-twieqi fid-dar. Ma tistax toqgħod mingħajru. Sar neċessità.